L-atleta Nila Juicy sa preparata l sfida ġdida biex jikser rekord dinji ta' hawn kif ser jipparteċipa fil-100 mile swim, tentattiv ta' l-ewwel rekord dinji bl-itwal hawn mingħajr waqfin fil-baħar miftuħ u mingħajr għajnuna. L-atleta Malti preżenta din l-idea tiegħu nhar il-ġimgħa fil-Palma International Boat Show and Super Yacht Village. Matul il-100 mile swim, Nil Aġus se jom minn Majorka għal Ibiza b'għawma ta' 160 km. Din se tkun l-akbar sfida li affaċċja Aġus sa issa. U għastqar li b'din inizjattiva mhux biss lest jikser rekord dinji iżda jrid joħloq għarfien akbar dwar il-problema ta' tniġġis u sustanzi li jniġsu fl-ibħra u l-oċeani. Din l-għawma se ssir lejn l-aħħar ta' Ġunju u Aġus se jkun qiegħed jitħarreġ b'mod intensiv għaliha. Miegħu għandu tim ta' madwar 25 volontier u professjonisti li se jkunu qegħdin jgħinuh jibqa' sigur u b'saħħtu għal din l-isfida. Nil Aġus diġà kiser rekord dinji bl-għawma ta' 125 km minn Linosa Ashlandy f'50 siegħa f'Ġunju tal-2021. Dan għamlu biex qajm kuxjenza fuq l-inizjattiva tiegħu Wave of Change fejn ħeġġeġ lil kulħadd jiġbor 6 biċċiet plastik mill-baħar. Aġus kien ukoll forma parti mill-kampanja tal-Green Deal tal-Unjoni Ewropea.